Id-dar tal-anzjani fl-Imtarfa se tkun l-ewwel dar tal-anzjani b'kamra ta' trattament multidixxiplinarju f'pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-istess dar, fejn tħabbar ukoll li eventwalment kull dar tal-anzjani tal-gvern se jkollha l-istess faċilità bħala parti mit-titjib tal-istandards ta' dawn l-istess djar. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia li stqar li dan l-investiment huwa biss parti minn rinnovar sħiħ fid-djar tal-anzjani tal-gvern. Ix-xogħol għadu għaddej u apparti l-standards għad-djar tal-anzjani kollha ġewwa pajjiżna, tal-gvern, tal-privat u tal-knisja. Qegħdin nippruvaw nagħmlu minn kollox u l-armu kollu biex id-djar tal-anzjani tal-gvern ikunu fost l-aqwa. Din il-kamra hija biss waħda mill-investimenti li saru f'din id-dar partikolari li riċentament rat librerija ġdida flimkien ma' rinnovar ta' lifts li kienu ilhom ma jaraw rinnovar għal madwar 25 sena. One News kellem mal-manager tal-kura residenzjali Lindsay Spiteri li spjegat kif din il-kamra tista' tiġi użata minn diversi ħaddiema li jieħdu ħsieb lill-anzjani b'dedikazzjoni li ma bħala. Hawn l-anzjani jistgħu jfittxu l-kura għal ġogi, issa għajnu sabiex ikunu jistgħu jgħixu b'mod aktar indipendenti, iżda l-privatezza hija l-aktar karatteristika importanti. Kull min għandu bżonn juża din il-kamra anke għal privatezza biex ma jarax li resident fil-kamra fejn hemm residenti oħrajn ikun jista' juża hawnhekk għandna l-equipment kollu hawnhekk għal aktar faċli għax ikun kollox flimkien.